Numru ta' persuni minn gruppi li sejaħlilu nifsu Megxit il-ħadd wara nofsinhar inġabru qudiem il-monument tal-eks mexxej Laburista Dommintov u ma waslu diversi messaġġi fosthom kontra l-invażjoni tal-barranin bl-ajru u l-baħar kif ukoll għar-repatriazzjoni tal-immigranti illegali. Qalu li dan qed iġib miegħu ħafna problemi bħal fuq saħħet il-Maltin u Għawċin, żieda fit-traffiku, erda tal-irħula lokali u żieda fil-kriminalità. L-għażla tal-post għal din id-dimostrazzjoni kienet waħda simbolika, hekk kif ħafna minn dawk li attendew għalulna li huma soċjalisti li jemnu li l-valuri u t-twemmin ta' Dommintov qed jiġi kalpestat. Fakkru kif Dommintov bena akkomodazzjoni soċjali għal Maltin waqt li llum qed nibnu toroq u skyscrapers għal barranin. F'diskors li saru l-kelliema affokaw fost l-oħrajn fuq dik li referaw għalija bħala invażjoni mill-Ewropa, b'mod speċjali fid-dawl ta' eluf ta' ħaddiema barranin importati lejn Malta fl-aħħar snin. Fost dawk li attendew Father David Muscat li kwota klim Joseph Muscat meta ddeskriva lil dawk preżenti bħala soldati tal-azzar u fissirhom bħala nies li ddeċidew li ma jibqgħux fil-katakombi. Għalli bil-polit aġenziji tal-gvern bħal Jobs Plus qed iġibu eluf ta' ħaddiema barranin lejn Malta waqt li jisolħuhom eluf ta' euro kull wieħed u waħda minnhom. Dan b'referenza l dikjarazzjoni ta' Jobs Plus li għandna bżonn 10,000 ħaddiema barranin oħra fi żmien sena. Qal li waqt li għaddej dan kollu l-poplu kuntent li l-awtoritajiet qed ituhom il-karawett waqt li s-sinjur jistana dejjem aktar. Fakkar kif paga minima ta' ftit aktar minn 700 euro il-Maltin għaż biss isibu jikru studio flet. Din id-dimostrazzjoni saret fl-istess waqt li għaqda mhux governattiva l-Alarm Phone talbet biex jidħlu 45 immigranti ieħor f'Malta. Sigħat biss qabel f'Malta daħlu wkoll 82 persuna oħra salvati qrib Lampedusa. Bħal kull każ ieħor fl-aħħar xhur, il-Gvern, il-Pulizija u l-Forzi Armati żammew f'homhom magħluq dwar kull waħda minn dawn il-wasliet.